Il-Ministru tal-Finanzi li taħtu taqa' responsabilità tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru ma tal-ebda assigurazzjoni dwar jekk l-Malta u se tibqa' tiffunzjona sa tmiem is-sena fil-waqt illi għadu sa issa ma tal-ebda serħan il-moħħ lil ħaddiema ta' din il-kumpanija. Nassigurak li jiena l-iktar wieħed li qed nistenna bil-ħerqa ir-risposta tal-Kummissjoni se tkun dwar l-għajnuna permessibbli għall-kumpanija. Għati assigurazzjoni ma jkunx hemm telf ta' xogħol? Jiena l-assigurazzjoni li qed nagħmel hija waħda u dejjem l-istess diskorset quddiem il-unions li rappreżentaw il-ħaddiema li qed nagħmel l-almu tiegħi. Bħalissa l-Gvern Laburista jitlob permess għal State Aid b'sorsi qrib il-Kummissjoni Ewropea qed jisqu l ammont mitlub mill-Ministru Clyde Caruana mhux wieħed realistiku bit-triq għadha waħda twila sabiex jintlaħaq bil. Dan ifisser tħassib għal diversi impjegati tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Il-ħaddiema tal-Ermolta ilhom xhur jitolbu assigurazzjoni mill-Gvern iżda sorsi mill-qalba ta' din il-kumpanija qed jgħidu li l-ħsara li saret taħt il-Ministru Konrad Mizzi għadha tinħassa llum. Taħt ċirkostanzi normali l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea huma projbiti milli jingħataw għajnuna finanzjarja sabiex isostnu entitajiet privati, madankollu din ir-restrizzjoni tneħħiet minn Brussell fid-dawl tal-effetti tal-pandemija, partikolarment fis-settur tal-ivvjaġġar.